Fil-25 ta' Marzu 2019, festa ta' tħabbira tal-Mulej, il-Misteru tal-Inkarnazzjoni, il-Papa Franġisku iffirma eżortazzjoni apostolika b'isem Christus Vivit, Kristu jgħix bil-Malti, ittra twila ta' kważi 300 paragrafu, li hija l-frott tas-sinodu tal-isfijiet li iltaqa' f'Ruma f'Ottubru li għadda 2018 biex jiddiskuti il-fidi, iż-żgħażagħ u d-dixxerniment vokazzjonali. Hija ittra sabiħa illi fija l-Papa qed jissieden lill-Knisja biex tkun dejjem żgħażugħa fuq il-mudell ta' Kristu dak li huwa eternament żgħażugħ. Il-Papa jindirizza din l-ittra mhux biss liż-żgħażagħ imma lill-poplu kollu ta' Alla biex fid-dinja tal-lum bl-isfidi kollha li qiegħda toffri il-Knisja tibqa' tkun dik li twassal l-aħbar tal-Vanġelu dejjem friska u ġdida għal bniedem tal-lum. Il-Papa jitkellem dwar iż-żgħażagħ mhux bħala l-futur tal-Knisja tad-dinja imma bħala lill-lum dawk li diġà permezz tal-ħolm tagħhom qegħdin ifasslu l-ġejjieni skont ix-xewqa tal-Ispirtu. Huwa jħeġġeġ lill-Knisja sabiex tiftaħ beraħ il-bibien tagħha biex tilqa' fiha l-żgħażagħ kemm tal-qrib imma anke tal-bogħod. U tfassal metodi ġodda, pastorali popolari ġdida għall-maż-żgħażagħ. Fuq kollox, jistieden liż-żgħażagħ infushom biex ifittxu lill-Kristu illi huwa ħaj, illi jħobbhom u li għandu risposta għalihom illum għall-ħajja tagħhom. Dan jitlob dixxerniment vokazzjonali kif jirrifletti l-Papa fid-disa u l-aħħar kapitlu. Ejjew naqraw din l-eżortazzjoni sabiex nitħeġġu aħna wkoll ħalli nibqgħu żgħażagħ fl-Ispirtu u fuq is-sejħa ta' Ġesù inkomplu infittxu toroq ġodda pastorali sabiex naslu għand il-bniedem tal-lum bil-messaġġ tal-Vanġelu li huwa dejjem frisk u żgħażugħ.